Tnediet kampanja tarfin dwar il-Mart rari għas-sena 2017, kampanja li tnediet miċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michel Muscat propju s-sena wara minn meta twaffqet l-Alleanza l-Mart rari. F'Malta dan il-Mart jolqod bejn 20,000 u 25,000 persuna u frar huwa x-xahar fejn tinħoloq kuxjenza dwar il-ħtiġijiet ta' dawn il-persuni. Michel Muscat spjegat kif pajjiżna anke bis-sem tal-Alleanza l-Mart rari kien strumentali biex titqajjem iktar kuxjenza anke fuq livell Ewropew. Minn hemmhekk Malta kienet ukoll issa pivotal biex kemm jista' jkun fil-ġimgħat li ġejjin meta ħajkunu qegħdin jiltaqgħu hawnhekk il-Ministri tas-Saħħa ġewwa Malta fi żmien tal-Presidenza dan ħajkun topic li huma se jkunu qed jiddiskutu. Hopefully dawn l-affarijiet kollha dejjem ikabru biex kemm jista' jkun xi darba nersqu biex min ikollu bżonn ta' ċertu kura anke jekk ma tingħatax Malta forsi tkun available barra minn Malta. It-tnedija saret fil-preżenza tal-Ministri Chris Fern u Helena Dalli fejn intqal li r-riċerka u l-istudju dwar dan il-Mart jibqgħu l-iktar ħaġa essenzjali. Il-professur Alex Ferice qal li dan huwa l-unika mod kif jistgħu jkunu indirizzati każi individwali. Aħna membri ta' Eurobiobank li huwa l-ikbar u l-ewwel network ta' biobanks propja speċifikament għal Mart rari, allura jipprovdi permezz ta' taqbil ma' familji u persuni oħrajn, jipprovdi l-materjal u informazzjoni neċessarja għal din riċerka. L-Alleanza għal Mart rari f'Malta appellat biex daw kollha li jibatu minn xi tip ta' marda rari jitkellmu magħhom dwar il-kundizzjoni li jibatu minnha biex titqajjem iktar kuxjenza, jingħata iktar appoġġ psikoloġiku u jkunu mejjuna iktar persuni.